Allura, kollox sew kif tinsabu. Jena, għal-min forse ma ntaqax miegħi qabel. Leli L-Kalandra. U issa neħu gost għanta ma'kom. Anzi, meta ma narakomx, nimmissjakom naqra. Neħu gost l-ena tiegħi noqgħod nirrakkonta il-praspar li għaddejt minnhom dari u xekk. U llum għandi praspura illi toħodni ħafna lura fi żmien. Eżattament wara li żewwiġt. Ejja, il-kunjata. Fuq dik hija. Ma jiena kelli l-kunjata. Ma tafdani imkien. Qatt ma kienet tafdana weħedna li l-ewwel mara. Ħanajdilkom waħda, kont naqrab qatt meta kont żgħirien. Għadni taf. Imma insomma, u daka wara li żewwiġna. Wara l-ewwel lejl ta' żwieġ, il-kunjata ridet torqod mat-tifla. Tara jien kemm jien qiegħed sew lanqas nista' norqod mal-mara l-ewwel lejl ta' żwieġ U insomma, u ċedejt. U wara xi ftit ġimgħat insomma bdew jorqdu l-affarijiet qishom. L-affarijiet bdew jorqdu U iddeċidejt li jien u l-mara noħorġu niklu bil-moħbi tal-kunjata. U ħatta ġu restorant. U kien restorant sabiħ, U insomma, ordnajna x'niklu, ġie l-ewwel platt. U mbagħad ġie t-tieni platt. Ħadna d-deżerta u tlabna l-kott. Kif ġie l-waiter? Għatlu isma' sieħbi. Proset, dak għalli, ċessa li għalli, taħxiex. Għatlu għax naħseb għandkom il-kċina nadifa tazza. U dak imbela ħares lija. Għalli, u int kif taf bħalek, ma l-inti għadċi darba tħalt fil-kċina. Għatlu għax li kell kollu li tajtna, kollu tomata sapun kien. Il-mara taf kif baqat ħares lejja, inkisret miskejna u ħallasna għabditni medidi u tal-xkem ġrejna l-barra. U minn dikinar, kull darba li najdila, ejja ħorġu niklu barra. Toħroġ il-mejda fil-bitħa, namlu biċtaj ħobż bit-ton ta' żejt, it-tadam u l-ġobon. U noħorġu niklu barra, fil-bitħa, mux xorta barra. Isma' ħbieb, jenżel ħalejkom. Allum daqshekk, għax mejjet għal-balatea, għammur naqra nieħu balatea, u mmur nistraħtija għax l-lumni minn dal-għodu għaw. Sakemm naġaw ninsaw ħbieb, salluli. Kemm ma ħelwejnux.